Dan huwa l-Marella Filter Jug. Latu tiegħu jinfetaħ faċilment bit waħda. Il-Marella Filter Jug joqgħod eżatt fil-bieba tal-fridge. Għandu wkoll memo biex ifakrek biex tbiddel il-filter kull erba' ġimgħat. Il-Filter Jug huwa ddisinjat apposta għal Filter Maxtra Plus u tista' tpoġġih fid-dishwasher, però mingħajr latu. Il-Brita Filter Jugs huma ideali biex tiffiltra l-ilma li jkun ħajntuża għat-tisjir. Meta nużaw filter jug, inkunu qegħdin innaqsu wkoll l-użu ta' ħafna fliexken tal-plastik. Għalhekk nirrakkomandalkom Brita Filter Jugs.